Dakken San Giuseppe Hadim, kont naħdem għaw Malta, kont nersaw, konna dari konna morru nipassiġġaw strada reali u morru nieħdu xi ħaġa minn għand il-Premier. U kien hemm raġi. Mela, ħanerġa' nistaqsik il-mistoqsija, il-Premier id-daħlux sew għajdak reklami ġi? Eh, sorry. Manager, tibza jmej importax. Manager uħduwa. Morna nieħdu drink mi ximki. Għan nizom, zom, zom, għan għan saqsik il-mistoqsija. Ok? Mill-lawer ġibta sewċ. Xitejdi, Isa, Isa, meta kont il-Karibew bil-kokonat fidejk? Ej, kokonat sabiħki. Morna tlaqna minna, għamilna jomejn il-Germania, Frankfurt, minn hekk badna l-vapur, Norwegian, Norway, kien. Għaj, għandek raġun. Zbaljaj. Erġa, erġa bda, mela. Mela nista' ma nsemmi l-postijiet xejn. Le, postijiet, mhux vapur. Toħda kontrija wkoll. X'affarijiet da. Jien ħaneħel. No, ndu rappreżentanza. Ok, mela, ġara, dor. Nista' nsemmi l-ħula ta' safar. Iva, l-ħula ma jisponsorjom ħadd. Dak tajnihom l-hom aħna. Mela, dor, ġara. Mir-rajk. Iġibi, ġara, morna.